Sinjuri għawek tibdaw koll diklija is tal-programm tini semifinali mill prideka Kaborg, zwimel tal-klassi Silver għawek erboħra jamluwa għal-fazi tal-finali għawek binumru iħet għanna l-Gaston Delante, nejn Gabin Selwa, ta' xekito de Jupil, binumru erba ekwi Flesh -ġoja. Hamsa ħamsa Hermes du bin binumru sita Awaj Turgon Seba, u għanna l Scott bin binumru tminja Gordon Quick, bil-numru disa Gawani Du Bokaj, Aċa Fira, ħefer ez de-kejsi u 12.000 teġewek bi' n-numru kanna l-zwima Mek li b'dew mal l-naħa tarrej li tina jiddefendi postu infatti Gaston Delante li għadin naraw hemmek fil-kman, pero jissa jin abess minn ċekitto deġupe li li l-lum minn ċalz kamilleri jina xilu jihu illi ta' din bla dubju ta' xejn, sanaj du ek pozizjoni preferuta minn dan izzima l de deġupil li jissa jara ma naħata baratija u pressjoni tasal minn Hermes du presswar il-zimel ta' Laura Frendo li jemmek jgħamil attak ma' l naħata barra per ma' jene xilix, ta' takka il-kman biex bekk kollha tik bil-pozizjoni ta' l barra jemmek ma' l-leaders tal-Tiġrija. tijġrija naraw għawek li dawn izmim li komplu għaddejn di jemfdik għal-ordin bad għawani du u għazim il post segwit ma' l barra tijaw minn għabin sel-wata lent ma' għrod dawn segwit minn Everest de KC un bad għanna li l-Nowel Baldacchino per permetz ta' fira għara dawn għafteġ mek fu ukoll il-Zimene Mekke tal lejon Zamid van Giscansco til madwar il-tvisa pozizjoni għandu waraħ un l gordon e-Quick Mekke fl ma dawk li huma il-Zim Debba Awai Turgo u ekwi flesh fl-axar pozizjoni kif da' użmim, sejrin għal-axar 900 metru ta' din it il-kmand dejjem għand ċekito de ta' Charles Camilleri minn dak li huwa Gaston Delante li għara liħar kmand fil-bidu t-ġrija, ċeda postu biex bek i għati fil-pokit ta' għara lider, ermez du Presswar tila dajja għemmek tejn fuq naħda barra, issa iżid il-pressjoni fuq lider ta' t-ġrija għawani du bokaġ i mal-naħat l-Endru Farrugia minn Gabin Selwa, un l-Everest de Gacy u għaf teġeli u kol nistan għek għanda bżon ma l rejl biex tkompli ta' wek wara il zwimel ta' u dimek kif dan l daħlu għall aħar 400 metru ta' dini t-ġrija jibda l-attak ta' Gaston Delante mek waqfu dak li juwa ċekitto deġu pil għawani du kol joħroċ għall-attak finali ti għaw għaf kif semmejna jinexxi sibli spazju ma l-naħa ta' De ċekitto deġu mek jiprofa jissilet ma' Gaston Delante li jissa ħaddu però il-vantaġġ fi dritta finali huwa Gaston Delante u hekk li mar fuq Gawani Dubo Kaxx kienu de billu għal ftexe meta f'din il-tiġrija din dawn l-erba' Xifti ftit għalihom Gaston Delante li Gaston Delante min Gawani Dubo Kaxx forse finalmente forsi finalment xila tisra t-tielet pożizzjoni minn dak li huwa ċekkitto li birraba post però xorta huwa assigurat min post fil-finali tal-Bride Kavurga, l-Zumel tal-Klassi Silver, rebħa wahda waħda sabiħa għal Gaston Delante, missju nistaw najdu għek perfettament minn Karl Karwana, illi ħareċ fuq u ċeda postu segwa li lider tulli li triq kolla għabel salt bassalt finali irnex li jmur jihu il-kmant kifu koll il-repħ ta' din s-sitt e iġrija tal-programme. Raħlek għal din il-tġrija, tġrija importanti u kol semifinali ma għal dik li deka de Kaburgar klassi Silver. Dan il-Zemel kien għadu għat jistenna li jirreġistra l r rebħati għaw. Le, Zemel kien ġej minn tġrija tajba l-axar wahna, ta' sprint tajjef l-axar 150 metru, le, l-lun kelli numru tajjef u btejt nistenni għifni kif kont f'dik pozizjoni għad għandi ċans me Pero meta jkunu hits dejjem tkun f'moħħok li nisperaw li tkun li final. Ehle, l ewwel erba' biex għal inqas tgħaddi l-ewwel tir dak ikunu li għalmenu ti plejsa biex tgħaddi għal final Imma żdim ebed jaqdi kollha u fl-aħħar isu mitejn metru Nefrahle, s tiftu bajt sejjer. Nifraħ li hekk kal, nifirħu sidin ta' dan iż-żimel. Sinjuri bin numru wieħed Gaston Delant, misjuq minn Karl Karwana. Nistennew ukoll il-kumplament tal-riżultat.